وياك مش ديجا بدا وصار زمان باش نبداو نعملو الباربيكيوز في التراتسين في الجنين و باربيكيو هاتي في ليزستي بيرو ام تشيرتو اكسسواري يستاو يعملو الباربيكيو تاعكم حافني كتار انترسانتي وحافني كتار جون اي انا ايدو اللي الباربيكيو صور ديالينيخ نعرفو شخاني ياخدو ويسا اتندخل الانترس ونشتي للباربيكيو نوزع كم يستاي يكون to the maximum. All right. Yep. Sawa. Aw diversi aċċessorji aw dak ngħidu l-hom il-must-haves li bil-forsi ti kollok hux hekk. Ekku. Bħal ngħidu aħna aċċessorji ta' dak. Il-basiċi, ekku. Hemmhekk x'hekk xi kollok, kollok naħseb it-tongs. Mela għandek it-tongs, għandek is-slicer, għandek il-brush biex inti tiżboħ naqra titfalu naqxa sos u mela. Ekk, ekku, ekku. U daw interessanti ħafna. Dawk interessanti, daw kien tużaw. Ara naqra. Xaw biex ma tmejġ. Daw kien tużaw biex inti deklek jekk. Specialment għal corn on the cob. Eġbejn, u ma taħraq su bajk fiħ, dik hija famuża li jkunu jikku. Tajjeb. Ovvjament, għaw tipi differenti, u ma għandek ski kienu għek jibqaw sejrin. Jibqaw sejrin. Issa, xi ħaġa importanti ħafna wkoll illi jkollok huwa it-temperatura. Iva, dik importanti ħafna, speċjalment meta inti jkollok xi biċċa laħam kbira. Ovvjament. Għaliex għax inti laħam titlaħħaq ċertu temperatura. Tlaħħaq ċertu temperatura meta tnejdu inti jew trida rare, medium, jew well done. Tintek jiftobba. Jena nħobba medium rare. Medium rare, anka jek. Issa, jekk ħanibqgħu mal-affarijiet li standard ngħidulhom aħna, mbagħad jeżistu dawk biex tagħmel l-skewers. Għal-kebabs. Ġifieri minn flok qabel kien jagħmluhom l-injam, dakku hekk. Tittoqgħod attent biex taqbadhom. U issa ara da xejn xir f'inhar hawnhekk għandek ukoll kif isservihom, immaġina jkollok l-skewers. Dak l-skewers biex inti sservihom. Għal iżjed kumdita. Issa, jekk niċċel u ftit, hawnhekk ħammorru jekk tagħmel l-isper rib żux hekk. Ħsab anke biċċa. Anke biċċa l-ħam tista' ma l-isper rib. L-isper rib proprju l-ista letteralment. Għal iżjed pulit. Askolna fl-jeżu dawn l-affarijiet. Iva, ftit tal-ġematej lu kontu kollu rejtna kif barbecue normali jew kettle barbecue dawk it-tondi tista' tagħmelhom smokers. Ekku. X'għandek bżonn? Mela, inti għandek l-smoker box. Li għadi? Ekku, u għandek l-smoking chips. Ovvjament, inti tiftaħ, boġġi l-smoking chips, naqra ilma. Importanti, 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 naqra ilma. U jekk inti għandek barbecue tradizzjonali, alright, ovvjament tista' titfaħħa dik l-smoker box innaħa fejn inti għandek il-fjamma jekk għandek 3 jew 4 burner, irvijiet dik innaħa tixjela u l-biċċa tal-laħam poġġija innaħa l-oħra. Ħalli inti mhux qed issajjara. Eżattament. Tissajjara bid-duħan. Bid-duħan, eżattament. Jekk niċċuqel u ftitlaw il-barbecue ovvjament mhux għall-laħam biss ovvjament insomma. Mhux għall-laħam biss. Għall-laħam biss. Imma tista' tagħmel ukoll il-pizza. Ovvjament. Ġifieri daw x'inhuma. Mela, inti għandek il-pizza stone, ngħidulha l-pizza stone. Tiftaħ ħaġina, tiftaħ fuq ingredienti u ovvjament it-temperatura hija importanti ħafna. Temperatura ti tkun over 300 biex inti tagħmel il-pizza. U kemm intom biex issir lek pizza? Għandek 5 minutes maximum 4 minutes tkun lesta. Ġifieri jekk tħalli iktar minn hekk tista' taqbad u titfaħħa ġo ċarkol. Ekku. Għax tiġi ċarkol. Hawnhekk għandna wkoll xi grilli differenti jekk nistgħu nsejhom grilli jew plates. U ma tal-kassa jrin Daniel. Għaliex ikollok bżonn? Ikollok bżonnhom għal min pereżempju jkollu barbecue tont. U l-grillja tiegħu tkun ceramic coated. Qed tifhem tkun ta' ċeramika għandek dik li jgħidula tal-fondut, kassajn. Għax dik it-tella ħafna temperatura. Alright, alright, interessanti. Iva, iva. Mela, hawnhekk ukoll għandna dak li jgħidulu rotisserie, illi ti iddawwar il-laħam fuq il-barbecue. Kif dan huwa mutur u xejn? Iva, dan huwa mutur, jaħdem battery operated. Alright. Ovvjament u tista' jaħdem bil-booster ukoll biex inti tiċċarġa il-battery su jkun hemm ġew fih. Hemmhekk tagħmel jien naf xi biċċa laħam jew xi tiġieġa, eżattament. U toqgħod iddur bil-mod biex isir lek. Ekku. Ola qed insemm mod tiġieġ minn jaf kemm il-darba rajtuha jew għamiltuha dik tal-bott tat-tiġieġ tal-birra. Ekku Daniel. Ara naqra. If jew hekk titfa t-tiġieġa, hemm jew titfa l-meraq jew l-birra. Mera jew birra jew hekk titfa naqħa xiex mad-dawra. U inti għandek it-top għal-barbecue. U għajja ħammorru. Da jena ma s-sax t-għalli. Mela, iċċumnija, iċċumnija, għal-min juża il-barbecue ta' ċarkol, iżjed faċli biex inti t-qabbat iċ-ċarkol. Ġifieri t-tfa ċarkol. Inti t-fa ċarkol hemmhekk. Alright. Ovvjament tajtu su farina. Għandu l-arja. Għandek l-arja, t-tħallih joqgħod naqra. U mbagħad inti
parti importanti. Le guanti, dai. Differenti, non è che andai il plastica. Battu ek, me le... Esattamente. U menti, fa fil barbecue red hot. Red hot, da xe. U tista taqba tu s-sajjar. Issa, non è che t-nara. 1, 2, 3. Li dak jina jisom t-narom dixxijiet, t-twaġi. Ezzat, u ma ċessori dan, u koll għal-fuq il-barbecue. Tejt li daw, eħe, u ma dixxijiet. Għandek it-taġin. Alright. Il-Marokkin, esattament. Ġifieri dan għandu din il-parti taċ-ċaqof u l-biċċa l-oħra tal-kastaj. Ekku, dan. Ovvjament. Eżattament, ovvjament. Tilab il-parti l-importanti bħalma bdejna ngħidu aħna slow cooking. Slow cooking. Għax imbagħad għandek għandek. Ejwa Daniel tiegħek. Għandek it-taġa Dutch oven. Alright. Sta tagħmel xi stjuż, affarijiet hekk. Imma dan hemm qed naħdu. Ġol-barbecue. Ġol-barbecue Daniel. Ġol-barbecue. U fl-axħar u mhux l-inqas. B'dali semmejna l-aħħar darba illi dan jiġi il-kettle barbecue. Tista' tagħmel gas system. Tista' tuża, rajtu? Mela hemmhekk għandna Dutch, hemmhekk għandna Marokkin u hawnhekk immorru għall-ikel Chinese. Tista' tagħmel stir fry, tista' li trid. Issa wara li tagħmel din l-istorja kollha fuq il-barbecue tiegħek importanti li tnadfu. Ekku, għandek is-sistema ta' tindifikat. U għandek dak għall-barra mal-ġewwa biex kunsetha. Ekku. Qed tgħidli pereżempju brushes, qed tara tal-brush dik hija tal-brass. Importanti li tkun tal-brass dan jekk. Ħabba l-iġene. Ħabba li anke ħabba l-gradilja biex inti ma tirvinaħkiex. Mela, hawnhekk għandna ħafna modi kif il-barbecue ma nżommux biss il-barbecue tradizzjonali ma nsajru ħafna ikel differenti. Ekku Daniel. Good luck biex tiddeċiedu li ma ċessurji ħażidu mal-barbecue tagħkom. Grazzi ħafna ġol Daniel. Grazzi lilek Daniel.